Tnieda l-Istitut Malti għar-Responsabilità Soċjali Korporattiva, inizjattiva favur l-użu aktar sostenibbli tar-riżorsi tal-ilma. L-inizjattiva tħabbret fiċ-ċentru Għajn li jagħti informazzjoni għal konservazzjoni tal-ilma u għandha lan li tkompli twessa l-firxa ta' attivitajiet edukattivi dwar il-konservazzjoni tal-ilma. Din l-inizjattiva hija parti minn proġett aktar wiesa iffinanzjat mill-programm tal-ilma tal-Bank HSBC li se jippromuovi l-importanza tal-ilma tax-xorb fl-iskejjel. Il-Ministru Mizzi qal li l-programm se jkun offrut lill-entitajiet kummerċjali li jixtiequ jtejbu l-għarfien tal-ħaddiema tagħhom dwar l-użu sostenibbli tal-ilma. Qed nagħmlu diversi inizjattivi, diversi proġetti li biss għandna proġetti li konnessjoni mal-ilma li hemm madwar 120 miljun euro fund mill-Ewropa fi plassu bat il-flus li kunu joħroġ il-pajjiż li dan ovvjament biex nimprovjaw il-kwalità biex ikunu iktar effiċjenti fi jidħol il-qasam tal-ilma. Matul it-tnedija, il-koordinatur tal-programm Aleksandra Mifsud tkellmet dwar miżuri żgħar li qed jgħinu lill-lukandi jiffrankaw iktar flus mill-konsum tal-enerġija milli tal-ilma. Hija tkellmet ukoll dwar il-kunċett tal-green roofs li permezz tiegħu tista' tiffranka ħafna enerġija. Jekk inti għandek il-membrane u tuħu temperatura tal-membrane pereżempju bejn bil-lejl u mbagħad pereżempju f'nofsinhar u tara jekk fuq il-membrane tara li t-temperatura tolak sa kważi minn naf kienet għandu kun viċin is-60 grad. Mentri kieku għandek green roof, it-temperatura tibqa' konstanti daqs li kieku qiegħda f'nofs il-lejl. Allura ovvjament dik se tfisser se jkollok inqas użu ta' enerġija għax għandek bżonn inqas elettriku enerġija biex inti tqiżżomm mid-dar ta' temperatura adattata fl-qel tas-sajf ta' Malta. Caroline Bohaġar Klass, il-kap tar-riżorsi umani ta' HSBC, qalet li l-bank qed jinvesti ħafna flus fil-konservazzjoni tal-ilma, filwaqt li qalet li se jkunu installati water dispensers fit-12 skola differenti.